immorru niltaqgħu ma' Joseph Muscat, kmieni filgħodu. Dal-lejl ma tantx raqgħet, b'tewmin x'tistenna. Għax it-tfal damu mhux damu għamu il-ħin kollu tnem daqqa u kellna nqumu jiena u Michel. Għavol jallum kien it-tern tagħhom ma stajniex nagħmlu mod ieħor. Din l-ewwel ġimgħa ta' Joseph bħala mexxej laburista. Qed iqum differenti filgħodu. Tibda you pinch yourself biex dik l-affarijiet u biex verament kif huma mbagħad ma dal-lejl ma stajniex nordu dal-lejl twil ħafna kien. Rridu jilagħbu tfal bil-fors ma nistax nifhem għaliex. Qabel jibda l-ġurnata tax-xogħol, Joseph ser jerħila lejn il-ġim. Ħammorru niġru ġirja. Ħammorru niġru ġirja? Immorru miegħu se jsuqna l-mexxej laburista. Joseph jgħidilna li hu jħobb isuq. Jien nieħu pjaċir insuq, jien għalija dan kważi delizzju sewwa. Ta' qablu Alfred Sant ukoll kien baqa' jsuqu. Vizzju jintered da jisom il-mexxej għallieħ. Le, ma nieħu letteralment nieħu pjaċir insuq. Fit-triq nitkellmu ftit fuq kollox. Mill-film favorit tiegħu? Għandi hekk għal-qalbi ħafna In the Name of the Father ta' Daniel Day-Lewis. U fuq dak li jmissja l-aktar mill-ħajja fi Brussell. L-anonimità timmissja nara. Għax hemmhekk ora jkunu jafu kien nies tal-Parlament u tiltaqa' ma' nies taħdem magħhom ma fil-fatt ma jkun jarfek ħadd tista' taqbad il-metro, tista' timxi fit-triq, ma dak huwa parti mill-prezz u jagħti jħallas u x'għal affarijiet bħal dawn ngħid prezz ovvju, prezz raġonevoli. Anki l-mod ta' kif isuq irid ibiddel Joseph issa li sar mexxej. Irid joqgħod iktar attent kif idoqq il-ħorn. Irid noqgħod attent li ma nnoqx il-ħorn jekk xi ħadd lewad. Xi kultant jien jekk nara xi ħadd li jinnaf qed jisuq bil-mod fuq il-lejn ta' barra dik xi ħaġa li jien assolutament nobod, jekk trid isuq bil-mod suq fuq il-lejn ta' ġewwa. U xi kultant nibda dik unpaqpaqlu l-dak li jkun nagħmillu sinjal hekk u naħseb issa rrid l-ikdem iktar il-sini u nżomm iktar. Mela jekk taraw ġej warajkom, ħudu ħsieb, morru fuq il-lejn ta' ġewwa. Xi artista favorita għandu Joseph? Catherine Zeta-Jones jewladu intriganti ħafna. Catherine Zeta-Jones bħala mara tal-inqas narajja. Ma naħsibx li waħdi wkoll, ma naħsibx li għandha jnali. Fuq din, żgur li anke ħafna nazzjonalisti ser jaqblu miegħu. Kważi wasanna l-ġim. Ser tkun diffiċli għal Joseph jibqa' jiġi hawn issa li sar mexxej. Imma insomma ta' nipprova insomma. Il-ħinijiet forsi nbidlu xi ftit għax il-ħinijiet tiegħi naqra stram bis-soltu mmur iktar tard matul il-ġurnata jew iktar kmieni matul il-ġurnata. Joseph jiġri ftit. Jaqdef u jaqra l-gazzetta. Ma jitlifx ħin. Hemm xi ħaġa fuq fil-gazzetta llum? Hemm. Ma ġara xejn. Tibda tinkwita meta ma jsemmukx. Issa tibda tara lilek innifsek spiss iktar fil-gazzetti, kif qed tara di? L-importanti li jkun fair comment u li jkun rapportaġġ tajjeb. Hija ma jdejjaqni xejn anke fejn ikun hemm kritika fil-konfronti. Tħalt għal dil-ħajja u nitnoqgħod għal dawk ir-regoli u ġej mill-ħajja ġurnalistika ġifieri nifhimha sewwa. Fuq il-flok, Joseph għandu miktub Dead of Twins. Hija dan xratu li Michel minn fuq l-internet dan. Wieħed mill-favoriti tiegħi. Jeħodhom miegħu kull imkien lit-tewmin. Sakemm nistennew jinħasel u jbiddel, nippruvaw nagħmlu ftit training aħna wkoll. Joseph malajri lesti u jaqbadna fil-fall. Mara kif qed jagħmel ftit. Mara kif qed jagħmel ftit. Tifla ta' 10 snin dal-aħħom dik. Issa bil-ġlekku bl-ingravata u nistgħu mmorru. Biddilt kollox issa. Ej, viva, biddilt. Le, taf kemm għall-ewwel tħossok jibes li tagħmel dan l-affarijiet imma mbagħad wara ssir kważi addikt għalihom, li ma tistax tibda tgħid il-madoff illum ma mortx. Issa għandi enerġija għandna sal-lejl sa 11 jew sa nofs il-lejl. Fit-triq għall-ġurnata tax-xogħol mal-mexxej laburista. X'għandu pjanat llum? Laqat, xi intervisti, ma taktar laqat.
Fost l-impenji ta' Joseph din il-ġimgħa għandu bosta intervisti. Immorru miegħu fuq Bondi Plus. Kif qed iħossu Joseph Muscat? Jien nieħu pjaċir meta il-ġurnalista jiċċalenġjani mistoqsijiet iktar milli jifrix li tapit. Naħseb lu ħajċċalenġjani mhux ħażin. Jisni hekk għandi premonition. Ħansaqsik, idejquk li tokki u dawn l-affarijiet. Tittoqgħod għalija mhux qed tħallna għalija. Le ma toġbokx. Konsulent tal-Labour Party dwar l-image, Lou Bondi. Ġekara. Hemm xejn. Idejquk imma jqogħdu jagħmlu lek il-make-up. Part of the game, mhux part of the game. Ma jdejjaqniex. Ifhimni preferibilment kieku ġejt t-shirt u jeans, ta' ġifieri, imma ma naħsibx li hija. Jibda l-programm. Sija sħiħa Lou Bondi u Joseph Muscat, wiċċ in wiċċ. Kif marru flimkien? Taħseb lu kif mort. Jiena vera ħad gost nagħmel intervista. Vera ħad gost. Ġifieri qed ninkwieta ħafna laħ Agostu. Qed ninkwieta immens. Id-dialogu ta' veru ħad gost nitkellem ma' bniedem qed imexxi partit li jiddialoga m'hawnx jisbaħ mid-dialogu fil-pajjiż. U inti? Iż-żerja tad-dubju nżeret issa. Dubju qed ngħid li dialogajna. Ekku. Baqa' iktar impenni. Fosthom l-ewwel laqa mal-Prim Ministru Gonzi. Iżda dik narawha dal-waqt. Issa minnaw sejjer. Nintaqa' mal-Prim Ministru issa sejjer minn hawnhekk. Headquarters tal-Nazzjonali. Diġà qiegħed tard fil-fatt miegħu. Ġejjin aħna wkoll. Ħin u ħin dan.